Għall-ewwel darba fil-qorti wara li jingħata l-maħfra presidenzjali, it-testimonjanza ta' Melvin Tewma ta' tkexkix aktar milli xokkanti. Testimonjanza li tibqa' tipponta kemm lejn Jorgen Fenech indikat bħala l-mastermind fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, kif ukoll testimonjanza li tipponta lejn l-uffiċċju tal-Prim Ministru u diversi persuni prominenti f'Kastilja fosthom Keith Schembri. Melvin Tewma kien qed jixhed fil-kompilazzjoni li għaddejja fil-każ ta' tliet akkużati l-aħwa George u Alfred De Giorgio kif ukoll Vince Muscat, il-persuni li ġew arrestati fir-rejd ta' l-4 ta' Diċembru tal-2017. Fix-xhieda ħareġ li kien Sandro Kraus, is-Sindku Laburista tar-Rabat, illi jaħdem f'Kastilja bħala assistent ta' Joseph Muscat, illi laqqa lil middleman Melvin Tewma ma' Keith Schembri. Jidher li b'kollox Melvin Tewma kellu żewġ laqat ma' Keith Schembri. Jidher li anke l-famuż ritratt li ħadu Keith Schembri u Melvin Tewma f'Kastilja ittieħed mill-istess Sandro Kraus. Schembri minnaħa tiegħu dawwar lil Tewma mal-uffiċini ta' Kastilja u anke offrilu kafè. Melvin Tewma qal illi hu kien ingħata job mal-gvern ftit tal-ġimgħat qabel l-elezzjoni ġenerali, iżda qatt mar-rapport tax-xogħol, job falz illi ngħata lilu wara l-laqgħa ma' Keith Schembri u li għalih tħallas b'xi 4 ċekkijiet minn Kastilja. It-tnejn ta' wara illi ħareġ ir-riżultat elettorali dejjem skont Tewma, il-ħabib tiegħu Jorgen Fenech kien taħ 150,000 euro f'envelope u qallu dawn l-assassinju. Iżda aktar xokkanti minn hekk il-fatt li Jorgen Fenech kien infurmat minn qabel li kien ser isir ir-rejd tal-4 ta' Diċembru meta saru l-arresti. Fenech, dejjem skont Melvin Tewma, allegatament kien jaf 4 tim qabel b'din l-informazzjoni li kienet biss għand is-servizzi segreti u allura informazzjoni li żgur kienet ukoll fidejn Keith Schembri u Joseph Muscat li tnejn kienu jkunu preżenti għal dawn il-qat. Xokkanti wkoll illi persuna minn Kastilja identifikata bħala Kenneth ta' informazzjoni lil Melvin Tewma illi kienet se tingħata l-libertà proviżorja lill-aħwa De Giorgio. Wara lil Mario De Giorgio li jiġiħu l-akkużati, Melvin Tewma kien qallu intellek ħdejn Keith Schembri l-mellieħa u issortjawha bejnietkom din tal-libertà proviżorja lil ħutek. Il-weda kienet illi jingħataw ukoll €1,000,000 kull wieħed, iżda ma kienx ċar għal xiex kien qiegħed jirreferi. Net News ikkonferma li dan is-security li semma fil-qorti huwa Kenneth Camilleri illi għandu wkoll rabtiet mill-qrib ma' Neville Gaffa. Intant fil-qorti Melvin Tewma insista illi ma ħax 1 cent ta' dan l-assassinju, iżda lill-aħwa De Giorgio huwa kien jgħaddilhom eluf mingħand Jorgen Fenech. Fix-xhieda semma wkoll illi sar jaf bl-assassinju ta' Caruana Galizia mill-aħbarijiet u wara kważi mal-ewwel beda jibżal ħajtu. Dettalji oħra li ħarġu mit-testimonjanza jindikaw il-mod kif kien qed jiġi ppjanat id-delitt fejn kien hemm mument minnhom meta bdew jibżgħu illi wara l-esplużjoni Daphne Caruana Galizia tibqa' ħajja kif ġara meta saret il-bomba ta' Romeo Bone, bit-tweġiba tkun mietu daqstant bulijiet ma tmuġdin. Il-bomba li tpoġġiet mal-karozza ta' Caruana Galizia ġiet manifatturata lokalment. Il-każ li qed jinstema' quddiem il-Maġistrat Claire Staffraġ Zammit se jkompli fit-12 ta' Diċembru li ġej.